Ftehim li ġie ffirmat bejn il-Fondazzjoni għall-Aċċessibilità tat-Teknoloġija Informatika għall-FITA u l-Malta Trust Foundation għandu lan li jipprovdi aktar investiment għall-apparat teknoloġiku modern li permezz tiegħu persuni ta' kull età neqsin il-vista ikollhom il-faċilità li jitħarġu u jtejbu l-kwalità ta' ħajja tagħhom. L-iffirmar tal-ftehim sar fil-preżenza tal-Ministru għall-Inklużjoni l-Organizzazzjonijiet Volontarji u d-Drittijiet tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli, is-Segretarju Parlamentari riċerka u l-innovazzjoni Kit Azzoparditanti u chairperson tal-Malta Trust Foundation Mary Louise Coleiro Prega. Carlos Tivala, l-kap eżekuttiv tal-entità governattiva l-FITA, tenna li permezz ta' dan il-ftehim se jkunu qegħdin joffru t-taħriġ meħtieġ fuq apparat innovattiv għal persuni vulnerabbli jew b'diżabilità. Il-ftehim tal-lum jilħaqan li nipprogrammaw għalih fejn il-FITA ħalli ħaturi il-teknoloġija li għandna hawnhekk li tawna l-advice u li issa se tiġi fidejn il-Malta Trust Foundation. Dan l-equipment huwa utilizzat biex min huwa diżabbli u vulnerabbli jiġi għandna u nispjegawlu eżattament kif jista' jitejjeb ħajtu. Minnaħa tagħha l-Ministru Farrugia Portelli saħqet li l-ftehim li sar propju fil-Ġimgħa Internazzjonali ta' Għarfien dwar id-diżabilità u anke lejlet il-Jum Internazzjonali tal-Volontarjat għandu 3 prinċipji importanti li s-soċjetà Maltija trid tibqa' tħaddan il-jeddijiet tal-inklużjoni, tal-ugwaljanza u tal-indipendenza. Is-Segretarju Parlamentari Azzoparditanti tkellem ukoll dwar l-importanza ta' ftehim ta' dan it-tip bil-naħari li jtejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies fejn il-FITA ilha taħdem għal dawn l-aħħar snin ma' diversi entitajiet u għaqdiet biex tipprovdi l-aħjar servizz lil persuni vulnerabbli jew b'diżabilità.